Waqt laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li saret ilbieraħ inħattru 7 uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista għas-sentejn illi ġejjin kif jipprovdi l-istatut. Il-membri tal-Eżekuttiv ivvutaw għal 7 karigi differenti. Charles Bonello kien konfermat fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, filwaqt li l-Professur Marian Lawry inħatret President ta' Riċerka Politika, Chris Said President ta' Dialogu Soċjali, Joseph Grech Chairperson tal-Kumitat Eżekuttiv u Graham Bencini Chairperson tal-Kunsill Amministrattiv. Beppe Gallia inħatar fil-kariga ta' Segretarju Internazzjonali u Veronika Perici Calascione inħatret fil-kariga ta' Teżorier. Dan it-tim ta' uffiċjali se jkompli jaħdem fuq il-ħidma importanti li qed jixpruna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch e kif il-Partit Nazzjonalista jinsab preparata l-elezzjoni ġenerali li jmiss, inkluż bi grupp ta' kandidati li se jkomplu jiżdiedu fil-ġimgħat illi ġejjin.